Statistika maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat uriet kif pajjiżna kellu t-tieni l-inqas tnaqqis fil-produzzjoni industrijali. Dan ifisser li minkejja l-pandemija il-qasam tal-manifattura baqa' reżiljenti. Fil-fatt tax-xahar ta' April kull pajjiż tal-Unjoni Ewropea naqqas il-produzzjoni industrijali, iżda Malta sofrit it-tieni l-inqas tnaqqis wara l-Finlandja. It-tnaqqis f'pajjiżna kien kważi 5 darbiet anqas mill-medja Ewropea. Meta wieħed iqabbel il-produzzjoni industrijali f'April ta' din is-sena ma' dik ta' April tas-sena l-oħra, isib li f'pajjiżna tnaqqis huwa 9 darbiet anqas mill-medja Ewropea. Dan fi sfond li pajjiżna ma marx għal lockdown totali u l-qasam tal-manifattura baqa' jopera anki jekk bi sfidi minħabba l-imxija. Fil-fatt fl-Italja, Spanja u Franza, 3 pajjiżi li kienu f'lockdown totali, it-telf tal-produzzjoni kien ivarja bejn terz u nofs ta' dak tas-sena li għaddiet kontra 3% biss f'pajjiżna. Fil-fatt il-Gvern qal li l-fabbriki tħallew jaħdmu u ma kinux jeħtieġu daqstant għajnuna mill-Gvern għaliex xorta ma naqsux ħafna ħaddiema. Minflok bil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika l-Gvern qed naqqas l-ispejjeż għall-fabbriki fejn fost l-oħrajn se jagħti għajnuna fuq il-kirjiet u spejjeż oħra ta' taħriġ u tiġdid fil-produzzjoni. Dan apparti li b'allokazzjoni ta' 400 miljun euro l-Gvern ħabbar li se jkun qiegħed jagħmel l-akbar investiment fl-istorja fl-infrastruttura industrijali ta' pajjiżna. Intant l-iktar 3 pajjiżi li rreġistraw tnaqqis fil-produzzjoni industrijali kienu l-Ungerija, Rumanija u l-Slovakkja. Fil-fatt fl-Ungerija tnaqqis fil-produzzjoni industrijali kien b'aktar minn 30% li jfisser 8 darbiet aktar mit-tnaqqis irreġistrat fi gżeritna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.